Glenn Farrugia inżamm arrestat wara l-każ tal-ħaddiem li tħalla ferut f'Selmun it-tlieta li għadda, kif il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest. Quddiem il-Maġistrat Nadine Lija il-ħamis filgħodu, Farrugia li għandu 31 sena huwa residenti ħażebbuġ wieġeb mhux ħati għal 20 akkuża li kienu miġjuba kontrih fil-qorti brabta mal-każ li ħalla pajjiż sħiħ jitkellem dwaru. Ħafna mill-akkużi huma relatati mas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Matul is-seduta fil-qorti instema kif ġateħ Lamin ta' 32 sena mill-Gambja instab abbandunat fuq bankina f'Selmun bl-ispina ta' daru miksura. Il-vittma għadu jrid jixed fil-qorti fil-jiem li ġejjin. Meta saret it-talba l-libertà provviżorja mid-difiża, il-prosekuzzjoni oġġezzjonat bil-qawwa kollha minħabba n-natura tal-akkużi u l-fatt li lanqas kellu rimors għal dak li għamel. L-avukat tad-difiża Franco De Bono qal li l-uniku akkuża serja li Farrugia kkaġuna ferita gravi u d-difiża mhix taqbel magħha u saħaq li l-akkużi l-oħra huma ta' natura ħafifa u r-reati huma żgħar. Il-każ seħħ it-tlieta meta Ġajteħ Lamin waqa' madwar żewġ sulari waqt li kienet jaħdem f'sit ta' kostruzzjoni fi triq Dun Franġisk Xiberras fil-Mellieħa u tħalla fuq bankina f'Selmun. Intant, waqt li l-kontrattur kienet jiġi eskortat lejn il-ħabs u għadder jinfaqa jibki. Għal Farrugia qegħdin jidhru l-avukati Franco De Bono u Matthew Xwiereb. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mis-Supretendent Priscilla Caruana Lee u l-Ispettur George Frendo.